Wassal xandira politika. L-odwa tajba eżis telespettaturi ta' One u l-odwa tajba u koll il-Prim Ministru Robert Abela. L-odwa tajba Ed, sellimnek u l-festa tajba l-kulħat. Ekku għax il-lumija il-festa ta' 7 ġunju ġrajja li ovvjament u koll ġabet tibdil fil-ħajja soċjali tal-Maltin u anka fis-sistema politika biex ngħidu hekk. Ħammur mal-ewwel fuq ir-rasilajn. Il-bieraħ fil-għaxija ittieħdet deċiżjoni anka diffiċli li wara 40 jum fej kellek situazzjoni fuq id-dajes li kienu qed iżommu l-immigranti, is-sitwazzjoni kienet diffiċli hemmhekk, kien qalet anka kommozzjoni u dawn iddaħlu l-art. Intqal li dan ukoll sar biex ma jiġix ippperikolat il-saħħa u anka il-ħajja tal-ekwipaġġ Malti, dawn kienu Maltin li kienu qed jieħdu ħsieb dawn id-dajes, u anka minħabba li ma ntweriġx solidarjetà mill-Unjoni Ewropea ma' Malta. Forsi tiddeskrivilna x'inhi s-sitwazzjoni anka ta' bħalissa. Grazzi Ed, nifhem li hemm sentiment ta' rabja min-naħa tal-poplu Malti, nifhem u nader dak is-sentiment. Huwa sentiment li fl-aħħar mill-aħħar inħossu jien ukoll illi f'dawn l-aħħar 40 ġurnata biex ma ngħidx 40 ġurnata biss anke ħafna qabel ukoll l-Unjoni Ewropea ħallietna waħedna biex nittrattaw kwistjoni li hija komplessa u li fl-aħħar mill-aħħar mhijiex tagħna biss, imma hija wkoll kwistjoni problema tal-Unjoni Ewropea. Illum beħsibni kif dejjem kont f'dawn l-aħħar 5 xhur, inkun onest man-nies, onest u trasparenti. Dak huwa li huwa meħtieġ u mistenni minn politiku illi huwa wieħed serju. Dak huwa fl-aħħar mill-aħħar x'qed jistenna l-poplu tagħna mill-mexxejja tiegħu. Ilbieraħ kellna nieħdu deċiżjoni li tagħżel bejn il-popolarità u l-populiżmu jew deċiżjoni li tħares is-saħħa tal-Maltin u Għawċin li kienu abbord il-bastiment tal-Captain Morgan, l-ekwipaġġ. Stajna mort li ħfef għażla lija kienet tkun id-deċiżjoni popolari. Dik kienna żewġ għażliet li nitilgħu fuq il-bastiment permezz tal-armata tagħna, nieħdu il-kontroll tal-bastiment u tiġi s-sitwazzjoni tieqaf hemmhekk. Però kellek sogru li l-armata tagħna kelmitna dwaru. Fil-moment li aħna se nitilgħu fuq il-bastiment se jkollok sitwazzjoni fejn jista' jkollok inċidenti, fejn jista' jkollok korrimenti tal-ekwipaġġ, fejn jista' jkollok korrimenti ta' soldati, jista' jkollok korriment ta' persuni immigranti li kienu abbord il-lanċa u jista' jkollok sitwazzjoni ta' imwiet ukoll. U kif bdiet is-sitwazzjoni l-bieraħ? Sitwazzjoni illi f'mument minnhom eskalat, aħna sal-bieraħ ma kellna ebda ħsieb li se ndaħlu l-immigranti fuq ġewwa. Id-deċiżjoni kienet komunikata, kienet waħda ċara u konna se nibqgħu ninsistu sakemm il-pjan ta' rilokazzjoni jiġi effettwat. Imma ġara f'sitwazzjoni minnhom f'mument minnhom niġu informati mill-ekwipaġġ tad-dajsa illi l-immigranti daħlu fil-kċina tal-bastiment ħatfu numru ta' skieken, ġifieri kellek sitwazzjoni fejn l-immigranti ħadu skieken f'idejhom bdew jeddu li se jisplodu ċilindru tal-gass li se jaħarqu żibel li kien hemm fuq din id-dajsa, ġifieri s-sitwazzjoni eskalat f'mument fejn bil-fors kien jinneċessita intervent. U hemmhekk għamet lajta fejn anka l-ekwipaġġ bdew jikkomunikaw, inkluż miegħi direttament bdew jikkomunikaw salvawna. Dik is-sitwazzjoni f'dak il-moment kienet. Dak kien il-periklu, dik kienet is-sitwazzjoni abborda ma ngħidu xien jistgħu jikkonfermaw il-membri tal-ekwipaġġ, il-membri tas-sigurtà li kienu qegħdin jaħdmu fuq l-Ewropa tu, dik kienet is-sitwazzjoni. U li huma Maltin dawn il-membri. Għandek ħafna minnhom li huma Maltin. U kellek ukoll is-sitwazzjoni li kieku tlajna aħna fil-maltemp li kien hemm il-bieraħ. Ma ninsewx li l-bieraħ kien maltemp ta' forza 6 tal forza 7. L-armata qaltilna li hija attrezzata biex tagħmilha setet titla' abbord u tieħu s-sitwazzjoni u l-kontroll tal-bastiment f'idejha imma b'sogri inkluż dak ta' mwiet. U hemmhekk kellna din l-għażla. Nista' nassigurak li mhix għażla faċli li tagħmilha. Kont naf illi jekk semmura l-għażla li titla' l-armata dik kienet se tkun deċiżjoni illi se japplawdini kulħadd fuqha għaliex urejna kemm aħna ibsin erġajna u naturalment il-poplu se jċabċablek. Imma mill-banda l-oħra bil-kuxjenza safja għamment li mhix dik id-deċiżjoni. It-tajba li xi ma nistaqat nissogra. ċirkostanza fejn jkollok Malti wieħed
soldat wieħed, aħna s-soldati nipproteġuhom. Jiena dejjem kont konsistenti li s-soldati tagħna nipproteġuhom. U ma npoġġux lil ħajjithom f'periklu. L-istess jgħod tal-ekwipaġġ, l-ekwipaġġ ilhom jagħmlu biċċa xogħol kbira f'dawn l-aħħar 40 ġurnata, l-istess għall-membri tas-sigurtà, maġġoranza tagħhom Maltin jew numru minnhom sew li huma Maltin, li tpoġġi ħajjithom f'sogru. Daw kollha persuni li għandhom familji għal daqstant l-għażla kienet hemmhekk bejn li nipproteġu l-ħajja tal-Maltin jew li morru għas-soluzzjoni l-aggressiva titla l-armata u jiġri dak li għandu jiġri mbagħad. Għaliex inti fil-mument li telgħu forzi tal-ordni f'sitwazzjoni tens bħal dik, taħraq bħal dik, m'għandekx kontroll tas-sitwazzjoni u ma tafx ser jiġri. Għandek realtà oħra. Ħammur fuq ħanara il-munita minn naħa l-oħra tagħha issa, kellek sitwazzjoni fejn numru ta' persuni kienu ilhom 40 ġurnata fuq il-baħar, f'maltemp, f'xemx u xita. U qed nirreferi hawnhekk naturalment għall-immigranti. Aħna dejna l-obbligu tagħna li nsalvawhom u salvajnihom. Provdejnilhom l-ikel, provdejnilhom ix-xorb, provdejnilhom il-bżonnijiet bażiċi, imma r-realtà turik ukoll laqqas meta inti tmur fuq cruise liner lussus ma jirnexxielek tagħmel 40 ġurnata fuq il-baħar għax ma tiflaħhomx. Dawn il-persuni kienu ilhom 40 ġurnata fuq dajsa relattivament żgħira il-barra minn xtuta. Mela kellek da żewġ aspetti li inti rittarom. Realtà li l-Unjoni Ewropea konxja ta' dan kollu u ħaslet idea miċ-ċirkostanza ta' daw il-persuni kollha, ta' daw madwar 400 persuna li kienu il-barra minn xtutna, iva dejjem qed nitkellmu, tkellimna u għamilna ħafna. F'daw l-aħħar ġimgħat kellna sitwazzjoni tal-pandemija tal-Covid li rrid titratta mid-diversi aspetti tagħha, mill-aspett ekonomiku, mill-aspett ta' saħħa, mill-aspett ta' loġistika, din kienet pandemija li litteralment ikkun smatna 24 sija 7 fil-ġurnata. Fl-istess waqt kellek issues oħrajn fosthom din il-problema tal-immigrazzjoni li minħabba l-COVID-19 eskalat, refat rasa kellek il-pajjiżi li tradizzjonalment jgħinuna fir-relokazzjoni. Li ma bdewx jgħinu fir-relokazzjoni, kellna numru ta' pledges, imma kulħadd jgħidlek il-pledges isiru meta jiftħu il-portijiet tagħna, ħadna pożizzjoni jibsa fuq l-irini wkoll kif jaf kulħadd li rtirajna l-parteċipazzjoni tagħna li waslet għal barax ta' kritika minn diversi stati membri fl-Unjoni Ewropea u żammejna sodi u fermi fil-pożizzjoni tagħna, imma ir-realtà on the ground l-Unjoni Ewropea taf li hemm 400 immigranti, iktar minn 400 immigranti il-barra minn xtutna jgħidulna għax intom mintomx timxu b'mod uman magħhom u ma xamlu. Risposti hija xejn. B'mod konkret, jekk tgħidli illum is-solidarjetà Ewropea fiex issarfet b'mod konkret ngħidlek illi xejn. Għaliex konna aħna li għal darb'oħra erfajna l-obbligi internazzjonali tagħna tas-salvataġġ, tal-koordinament tas-salvataġġ. Mhux biss koordinament ta' salvataġġ għamilna, aħna għamilna l-koordinament tas-salvataġġ u għamilna s-salvataġġ ukoll. Li provdejna l-ikel u x-xorb u l-akkomodazzjoni lil dawn il-persuni, bżonnijiet bażiċi kollha tagħha. Li rajna li nittrattawhom b'mod tajjeb, b'mod mill-aktar uman. U ħadd ieħor x'għamel? Xejn. U erġajna kellna nerfgħu aħna dan il-piż. Imma ma waqafniex hemmhekk aħna x'tajjeb illi ngħidu. Jien nerġa' ngħidlek nifhem u jien mill-aspett tan-nuqqas ta' solidarjetà tal-Unjoni Ewropea ngħid mhux biss għandi dispjaċir imma għandi sens ta' rabja wkoll. Ma nifhem is-sens ta' rabja tal-poplu li jgħidlek imma fl-aħħar mill-aħħar intom daħħaltuhom. U ħanfakkar ftit x'għamilna wkoll aħna spjegajt dan il-kuntest ta' xkien tal-għażla bejn li tħalli l-immigranti hemm barra u jkorru jew jistgħu imutu Maltin ukoll jew li ddaħħal imma infakkar ukoll x'għamilna aħna morna l-Libja. Infakkar ukoll illi l-immigranti li qed nitkellmu dwarhom il-bieraħ kollha ġew qabel iż-żjara tagħna fil-Libja. Sa żjara tagħna fil-Libja il-kelma li niftakar numru ta' persuni qalulna meta għadna li se mmorru fiżikament il-Libja ħadd tibda ħares lejn stati oħrajn min mar il-Libja, ħadd ma mar il-Libja, qalulna ġennata li intom se tmorru f'dak il-periklu hemmhekk. Imma għamilniha x'hemm minnha li kienet meħtieġa biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti f'mument ta' pandemija fejn kellna din iċ-ċirkostanza illi l-fatt li l-immigranti jidħlu ġo xtutna meta kellek il-pandemija fil-pik tagħha ma kienitx tajba biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti. U fil-waqt illi kulħadd aħna kellna l-sitwazzjoni lokali nfakkar illi fil-Libja kellek sitwazzjoni ta' total lockdown minħabba l-Covid, ħadna d-deċiżjoni responsabbli li mmorru u morna. Meta informajna l-awtoritajiet li se mmorru minkejja hemm total lockdown, għallulna ma fil-verità l-Covid hija problema ċkejkna fid-deċiżjoni tagħkom li tmorru l-Libja,
għax mintom se ssibu ajruplan li joħodkom u hekk ġara. Ma stajniex aħna, da tajjeb li wieħed jispjega, insibu ajruplan li joħodna x'ma kien hemm ebda insurance li lesta tassigura ajruplan minħabba s-sogru li kien hemm. Fittixna u fittixna u fittixna, għajna nipperseveraw li se mmorru għax hemm minna li kienet meħtieġa li mmorru fl-aħħar sibna ajruplan wieħed li ġie għalina minn barra il-pajjiż u morna u qalulna is-sogri x'inhuma biex immorru l-Libja. L-ikbar żewġ sogri, mhux il-COVID. Il-COVID problema għalulna hija teżisti hemm il-lockdown imma ili. Li l-ajruplan u nieżel u tiela jisparaw fuq u jniżluh. Dak huwa l-kuntest li aħna morna fih. Fil-waqt li persuni oħra bħali l-ewwel wieħed u bħalek meta nsifru nieħdu dik il-bagaljaġġ kejkna magħna, aħna ħadniha l-bagaljaġġ u fiha kellna bulletproof vest. Dan affarijiet li ma kontx biħsibni ngħidhom, imma lillum ngħidhom ħalli kulħadd ikun jaf. Min qed jgħid li aħna konna rotob fil-problema tal-immigrazzjoni, dawn huma jien ma nistax ninsa laqqas. Lil mara tiegħi tgħid li qabel laqna tinsix li għandek tifla ta' 8 snin. U din mhix deċiżjoni responsabbli li inti qed tieħu. Dan huma iċ-ċirkostanzi li aħna ħdimna fihom biex nilqgħu għal problema tal-immigrazzjoni f'pajjiżna. Dak il-kuntest li fih ħdimna, l-istess id-deċiżjoni tal-bira. Dawn huma deċiżjonijiet waħda wara waħda li aħna ħadna u tinsix ukoll. Meta aħna konna ħadna pożizzjoni li salvajna wkoll il-ħajjiet, imma li waslet biex numru ta' immigranti ġew salvati u ġew salvati bis-saħħa ta' dak li għamilna aħna f'ħatti lejt, għax tajjeb illi ngħidu, f'ħatti lejt sal-11 ta' bil-lejl aħna naħdmu biex insalvaw il-ħajjiet. U id-deċiżjoni kienet salvajna l-ħajjiet, però il-numru ta' persuni li ġew salvati bis-saħħa tagħna tal-Istat Malti marru lura lejn il-Libja, hemmhekk spiċċajna b'inkjesta li ridet titfana l-ħabs. Il-ħabs għal-omorna lill-brigadir tal-Forzi Armati, lis-soldati tal-Forzi Armati u li wkoll. Sal-bieraħ, tajjeb li ngħid l-inkjesta kif jaf kulħadd ikklerjatna, mhux tal-ikklerjatna minn nuqqasijiet tal-li tatna ċertifikat ta' kemm ġixxejna b'mod tajjeb. Il-bieraħ kellek talba biex l-inkjesta terġa' tinfetaħ. Mela l-bieraħ f'sitwazzjoni fejn aħna kellna nieħdu deċiżjoni. U d-deċiżjoni tittuħodha malajra x'tajjeb illi ngħidu da jikkonfermah l-ekwipaġġ mhux jiena. L-ekwipaġġ il-bieraħ f'mument minnhom huma fuq, l-ekwipaġġ fuq u l-membri tas-sigurtà fuq, l-immigranti okkupaw taħt u tawna nofsija ċans. Nofsija ċans inkella jaħtfu lill-ekwipaġġ f'idejhom. Mela d-deċiżjoni ridet tittieħed f'nofsija. Tajjeb illi ngħiduh dan il-mument. U aħna għandna fl-istess waqt inkjesta li potenzjalment tista' terġa' tinfetaħ. Ġifieri meta inti tqis daw iċ-ċirkostanzi kollha, mhux talli għamilna aħna talli għamilna f'kuntest diffiċilissimu f'kuntest ta' pandemija ta' Covid. Dan huwa li għamilna f'dan l-aħħar ġimgħat u da żgur li jingburi b'dak kollu li għamilna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Ma waqfitx hemmhekk il-ħidma l-fatt li daħlu l-immigranti ma jfissirx li l-ħidma r-relokazzjoni se tieqaf, anzi millum u mhux minn għada millum ħadd assum intensità akbar. Għaliex il-Kummissjoni dejjem qaltilna jiena riluttanti li ngħinkom sakemm intom ma ddaħluhomx. Issa daħlu. Issa l-iskuża li kellha l-Kummissjoni u li kellhom stati membri oħrajn li dejjem qalulna aħna ngħinukom biss meta intom iddaħluhom, issa dik l-iskuża telqet. U llum l-immigranti iddaħlu mela jien nippretendi li millum u minn għada issa il-pledges ta' rilokazzjoni u l-wediet ta' rilokazzjoni jimmaterjalizzaw. Issa l-Covid hija warajna, il-Covid hija l-passat, l-iskuża tal-Covid ukoll li qajmu semmewna pajjiżi oħra telqet minn għada millum minn pitada jien nippretendi li l-kunċett ta' rilokazzjoni jieħu forma tanġibli. U se nibqgħu naħdmu, mhux biħsibni nibqa' naħdem, nieqaf naħdem dwar din il-kwistjoni. Jiġifieri jekk hemm xi ħadd li qed jaħseb li l-kapitlu tal-bieraħ kien wieħed li aħna se nieqfu nagħtu priorità lil din il-kwistjoni. Żgur li le, anzi sal-bieraħ urejna aħna, sal-lum urejna. Kemm ħadna pożizzjoni iebsa, kemm ħadna pożizzjoni fejn urejna li aħna sodi nfakkar li aħna ilna 40 ġurnata naqalaw attakki minn kull imkien, minn kull pajjiż, kulħadd jispara ġo fina u bqajna sodi. U kien biss fil-moment li ċaqlaqna li kellna nażlu bejn li nipproteġu s-saħħa tal-Maltin, il-ħajjet il-Maltin u jew li nħallu s-sitwazzjoni tkompli teskala. Bħala gvern semmejtu wkoll anke l-mekkaniżmu tal-ażil li jkun iktar effettiv issa millum il-hemm, ġifieri anke minn dawn l-400 persuna li daħlu, ġifieri min ma ħaqqux l-ażil, dan within days se jirtorna lura lejn pajjiżu. Definittivament inti jekk tara n-nazzjonalitajiet tal-persuni, ta' numru ta' persuni li kienu abbord il-bastimenti u anke fil-fil li diġà daħlu f'Malta f'ġimgħat qabel. Għandek numru minnhom, kwantità tajba minnhom, kwantità sostanzjali li ma jkwalifikawx għall-ażil. U għaldaqstant kull min ma jkwalifikax għall-ażil isir il-proċess u iva
se nieħduhom lura lej pajjiżhom. Dak huwa il-mod li inti tittaħdem. Insemmi l-Libja x'għamilna, ġifieri aħna jiena dejjem emmint li r-rilokazzjoni mhijiex is-soluzzjoni għal din il-problema. Il-problema qiegħda fi xtut Libiċi u għalhekk morna l-Libja aħna, morna l-Libja. U hemmhekk nerġa' nsellem lill-Gvern Libjan tal-mod kif laqana, tal-għajnuna tanġibli li tagħna minn mindu morna sal-lum. Infakkar, vera, daħlu 400 immigrant, 1500 immigrant imma li ma daħlux f'Malta f'daw l-aħħar ġranet. Kieku wara l-laqgħa mal-Libja. Wara l-laqgħa li aħna kellna mal-Gvern Libjan. Kieku dawk l-1500 immigrant inqasmu Malta u Lampedusa. Ibqa' ċertu żgur minn dan li qed ngħidlek, ma bifrott tal-ħidma li aħna milna mal-Gvern Libjan irnexxielna f'mument tant sensittiv. Inwaqfu daw l-1500 immigrant milli jersqu lejn xtutna, ġifieri tajjeb li ngħiduh dan. L-MOU il-Memorandum of Understanding li għamilna mal-Gvern Libjan illi aħna għamilna ftehim milli mbagħad bdejt tara stati oħrajn li f'daqqa waħda twilet interess ġdid fil-Libja, kulħadd beda jagħmel il-kuntatt mal-Gvern Libjan u hemmhekk verament ngħid li wiseddithom tal-affarijiet kif iridu jsiru. Il-problema tal-immigrazzjoni u nfakkar li hawnhekk qed nitkellmu dwar persuni li fl-aħħar mill-aħħar huma umani bħalek u bħali trid tiġi indirizzata mix-xtut Libjani, mix-xtut Libiċi. Hemmhekk is-soluzzjoni qiegħda mhux li nħallu immigranti jitilqu mill-kosta Libjana. U mbagħad naraw fl-imess sejjar se jkun u min se jsalvhom u min mhux se jsalvhom u min se jereq u min se jereq. Soluzzjoni holistika fi xtut Libiċi jiena kommess li nibqa' naħdem għalija dik is-soluzzjoni. Ħanqilbu ftit il-kapitlu issa Prim Ministru bħallum ġimgħa ħabbart u tajtna ħafna aħbarijiet sbieħ li propju għada dan huwa jum importanti anke għal pajjiżna għaliex se tkun qed tippreżenta programm ta' riġenerazzjoni ekonomika semmejtlu inti sejjaħtu pjan multimiljonarju. Liema huma l-oqsma primarji biex ngħidu hekk li bħala gvern intom ħaristu lejhom biex tassew tagħtu stimolu biex dan il-pjan anka jolqot lin-nies. Nixtieq niżvela, imma se nirreżisti t-tentazzjoni. Għaliex għadanna pakket ta' stimolu ekonomiku li hu verament b'saħħtu. U gburi ngħid li huwa l-akbar pakket ta' stimolu ekonomiku illi qatt kellna f'pajjiżna. Jitlaq imma minn punt wieħed li ma milniex lockdown totali. Għada se nieħdu pakkett ta' ieħor ta' inċentivi finanzjarji, l-aktar wieħed b'saħħtu biex il-businesses tagħna ikomplu jinċentivaw u jsaħħu ruhom. Kieku għalaqnihom dawk in-negozji huma mejtin. U ma kienx ikun hemm għada diskussjoni dwar inċentivi finanzjarji għax negozju mejjed ma tqajmux mill-mewt. U minn hemmhekk li d-deċiżjonijiet li dejjem ħadna f'dawn l-aħħar ġimgħat, id-deċiżjoni primarja li nirreżisti il-lockdown totali minkejja l-pressjoni li kellna nfakkar. Xi pressjoni kellna? X'insulti kellna li ma għamilniex il-lockdown totali? Kemm qalulna qed titqiegħdu l-ekonomija qabel is-saħħa tan-nies. U dejjem aħna rraġunajna le l-ekonomija u s-saħħa huma fuq l-istess binarju. U għalhekk irreżistejt dik l-għajta, dik is-sejħa, dik il-pressjoni tal-lockdown totali, għaliex dejjem hemmint li l-mument ta' għada se jasal. U għada se nkunu qegħdin nagħtu dak l-istimolu meħtieġ. U huwa meħtieġ li llum nagħtu dak il-kuraġġ mill-ġdid lill-ekonomija tagħna, lin-negozji tagħna, lin-nies fuq kollox, li ninġektjaw dak il-feel good factor. U diġà rajna f'dawn l-aħħar ġranet kemm mal-mument li rilaxxajna l-miżuri n-nies ħarġu qegħdin igawdu l-ħajja tagħhom u jien dak li nixtieq min-nies li jkomplu jgawdu, l-inkwiet ħallu ħalija. L-inkwiet insolvih jien u jsolvih il-gvern tagħna. Lin-nies irid narhom igawdu l-familja tagħhom, igawdu s-sajf, igawdu l-vaganzi, igawdu l-familja li tant konna nieqsin minna f'dawn l-aħħar ġimgħat u l-problemi jħalluhom għall-gvern. U hemm gvern infukat, gvern li huwa sod, gvern li għandu direzzjoni u viżjoni ċara ta' il-fejn sejjer. U għaldaqstant ta' diva se nkunu qegħdin b'mod ġenerali miżuri li jolqtu s-settur tan-negozju, li jolqtu lill-poplu mod ġenerali li fuq kollox imma mhumiex miżuri li se jinċentivaw l-ass imma se jinċentivaw il-bżulija li se jdaħħlu l-fiduċja fin-nies li iva ejja ħanonfqu. Ejja ħanonfqu u ejja ħaninvestu għax il-euro li tinvesti ħatirdupjah u jaqbillek illi inti tinvesti li fuq kollox nerġgħu lura n-normalità. U n-normalità tfisser li inti tgawdi s-sajf li inti tgħix il-ħajja normali li ma tibżax tagħmel l-ispejjeż normali li inti kont imdorri tonfoq li inti iva, tagħmel dawk l-affarijiet iżbieħ fil-ħajja jekk inti kont tmur għal weekend break. Aħna ħanejnuk biex tmur iżjed, tagħmel iktar kuraġġ li tmur għal weekend break. Jekk inti kont tmur restorant darbtejn f'ġimgħa, aħna ħanejluk biex tkun tista' tmur. Dak huwa l-mod kif jaħdmu l-affarijiet, illi ndaħlu dik il-fiduċja, dak is-sens ta' pożittività, ta' ottimiżmu fejn kulħadd se jmissu biċċa, se jkun hemm min jirċievi iżjed, se jkun hemm min jirċievi iżjed, dan se jkun imma
pakkett ekonomiku targeted illi għajjem l-ekonomija u terġa' taħrab tiġri. Kellna ekonomija li rajna kemm hija reżiljenti. Kieku ma kenniex aħna ekonomija li ħasbet għal ġurnata li l-affarijiet setgħu mmorru ħażin, mhux għax marru ħażin, ma kellek kontinġenza dinjija illi juritna illi iva pajjiżi oħra tniżlu għal-kub tejhom, pajjiżna ma tniżilx għal-kub tejh. Ara l-istatistika n-numri tal-ekonomija tagħna kif wieġbu f'dawn l-aħħar ġimgħat. Bqajna b'ekonomija li hija waħda reżiljenti, b'negozji li huma reżiljenti, problema ta' qatt ikkontrollajnija kompletament. Aħna iċ-ċertifikat li kellna issa li ħriġna mill-pandemija huwa wieħed li mill-aspett mediku konna brillanti. Ekk ukoll konna fis-settur tal-ekonomija, ekk ukoll konna fis-settur ta' kif ippreservajna l-impjiegi f'pajjiżna, il-jobs tal-Maltin, ta' barranin ukoll ta' kulħadd biex ikollna pajjiż li fil-mument illi jgħaddi kollox wissa is-sitwazzjoni hija waħda li morna lura għan-normal iva nsibu dawk il-businesses up and running li mhux ir-restaurants tagħna kienu f'sitwazzjoni għalqu. U mbagħad forsi għada jibdew jaħsbu biex jikru jew jerġgħu jinnegozjaw kuntratt ta' kera u biex jerġgħu jibdew jaħdmu xarejn oħra le. Aħna ridna sitwazzjoni fejn fil-mument li r-restaurants tagħna daħlu ċ-ċavetta tagħhom fil-bib tal-ħanut għal dawk illi għax kellek uħud li baqgħu ħadmu b'opera ta' takeaways u kienu innovattivi fil-mod li ħadmu. Hemm oħrajn illi għalqu. Maħna ridna li fil-mument li nneħħu l-miżuri restrittivi, inti għandek setup li huwa lest biex jaħdem, u mbagħad tinċentivah biex jaħdem. Mhux irid jerġa' jibda kollox mill-ġdid, irid jerġa' jibda joħloq setup bażika, irid ifittex l-impjegati x'għamil. Bil-kontra, tajna il-weight supplement. U weight supplement ambizzjuż ta' 800 euro fix-xahar għal kull persuna li mhux ħaġa żgħira mela hemmhekk. Għanħu eżempju ta' restorant. Hemmhekk assigurajna li l-istaff ta' dak ir-restorant baqa' qiegħed hemmhekk. Kien hemm ħafna qalu le daw xorta negozja ħajmutu. Ħallihom imutu l-mewta naturali tagħhom u mbagħad naraw wara l-Covid. Le, jien qatt m'emmintu, qatt mu ħanħalli l-ħadd jikkonvinċini illi l-ekonomija tagħna kienet waħda artifiċjali u l-negozji tagħna kienu artifiċjali u li se jkollna qatt ma ċettajta dik u qatt mis se naċċetta. Ma ċċettajtix meta konna fl-eqqel tal-pandemija numru ta' ġimgħat ilu. U mhux se naċċetta llum illi ħriġna minnha. U se nibqa' qas jekk naf nibqa' naħdem kif qed naħdem bħalissa. Mit-tnejn sal-ħadd, sakemm hemm bżonn, sakemm dan il-pajjiż jerġa' jiġi għan-normalità sħiħa minn kull aspett tiegħu. Mela, preservajna l-impjiegi, issa imiss ħanarġa' nuża l-mudell ta' restorant u dan se jestendi għal negozji oħrajn, illi dak is-sit li qed nieħu pjaċir qed nerġa' nara l-imwejjed mimlijin, in-nies joħorġu ngħinuh f'affarijiet oħra. Hemm bżonn ngħinuh fil-kera, ngħinu fil-kera. Hemm affarijiet oħra fejn nistgħu ngħinu, f'kollox lesti li ngħinu, fejn hemm bżonn lesti miżuri targeted, dana fl-aħħar mill-aħħar ma tistax inti tagħti kollox, twiegħed kollox lil kulħadd, miżuri li jkunu targeted għalfejn tittasal. Għax dan huwa pakkett li jrid jieħu direzzjoni, jrid iwassal lin-negozji tagħna, lill-impjiegi tagħna f'direzzjoni. Lura kollox għan-normal. Mela inti tittejn fejn hemm il-bżonn li tejn. Għandek setturi illi f'Covid marru aħjar milli kienu. U allura hemmhekk naturalment id-direzzjoni. Anke għax kienu innovattivi. Kienu innovattivi wkoll. Se nippremjaw wkoll l-innovazzjoni għadha. Min kien innovattiv se nippremjaw ukoll. Dak huwa l-mod kif jaħdem gvern li jdaħħal il-fiduċja, jdaħħal il-pożittività u iva ejja ħanaħdmu. Fuq kollox dan se jkun pakkett ta' miżuri finanzjarji illi jagħti. Mhux li jieħu mingħand in-nies, li jagħti. Aħna dejjem konna gvern li jagħti, mhux il-gvern tat-taxxi, gvern li jistimula l-konsum, gvern li jinċentiva x-xogħol, li jaqbillek li jikkonvinċik li jaqbillek illi taħdem u hekk se jkun għada. Ejja ħanaħdmu, ejja ħanimxu l-qudiem, ejja nkomplu naraw lil dan il-pajjiż li tant inħobbu jibqa' miexi l-qudiem. Bil-kappell ta' ġurnalist qabatni l-kurzita għal għades. U bil-kurzita semħallik imma. Ħan nitkellmu fuq l-Ermalta wkoll. Jumejn ilu l-Ermalta ħadet deċiżjoni wkoll pjuttost mhux mixtieqa u anka diffiċli jkunu anka essenzjati nofs il-bdoti wara li anka l-Union tal-Piloti baqgħet titlob talba li l-Ermalta tħoss li mhix raġonevoli ta' 73 miljun euro l-skema ta' irtirar kienet se tagħti 700,000 euro lil kull bdot. Tħoss li din it-talba kienet raġonevoli speċjalment anke l-fatt li għandek linja tal-ajru li din speċjala dħul ġifieri minħabba l-pandemija kulħadd grounded. Edward, l-aqwa eżempju ta' imġiba industrijali responsabbli nagħtih lill-Ermalta stess, lill-unions l-oħrajn kollha ħanpoġġi fil-ġenb għal mument l-Alpa li hija l-union li tirrappreżenta lill-piloti.
il-unions l-oħrajn li jirrappreżentaw diversi kategoriji oħrajn ta' ħaddiema fl-Air Malta fosthom il-Union of Cabin Crew, General Case Union, l-unions l-oħrajn kollha. Li kollha għarfu kif għarfet kważi ħammur li mill-Air Malta is-settur industrijali f'pajjiżna kollha, tal-industrija f'pajjiżna, kollha għarfu r-realtà. U fl-Air Malta ġara l-unions kienu responsabbli qalu għandna realtà partikolari illi biex nippreservaw il-lejxin tal-kumpanija fit-tul irridu naddattaw għal din ir-realtà. Sfortunatament kellek union minnhom li hija l-Alpa li ma rriditx tadatta għal din ir-realtà li għalija kien business as usual, aħna għandna ftehim kollettiv u bissewwa jew bidnewwa rridu nieħdu dak kollu li joħroġ minn ftehim kollettiv. Kif semmejt inti? Għandek fost il-klawsoli li hemm f'dan il-ftehim kollettiv, għandek klawsola minnhom li tgħid li jekk inti tirtira tirtira ta' jidilli 55 sena, għandek dritt li tieħu somma ta' 700,000 euro. Tgħidli kif tista' tfehma din lil ħaddiema b'mod ġenerali f'pajjiżna, ngħidlek diffiċli nifhimha jiena ma qiegħda hemmhekk. U aħna fil-kuntest kollox tammont tal 73 miljun euro. Ġifieri meta inti tikkapitalizza is-somma li hija dovuta lil piloti flimkien 73 miljun euro. U din hija xi ħaġa li l-Alpa bdiet tinsisti dwarha imma wkoll tittara fil-kuntest tal-mod kif il-piloti aġixxew fl-aħħar xhur. Qatt ma kellna, nista' nitkellem issa mhux fil-kappell politiku, fil-kappell ta' avukat li kont naħdem fil-relazzjonijiet industrijali tal-Air Malta. Ma nistax ngħid illi kienet l-aktar union li kooperat magħna tul is-snin. U l-episodji ta' ngħidilhom jiena ta' pika industrijali ħadd ma jista' jiġħad li kienu qegħdin hemmhekk. U dik il-pika industrijali kienet b'mod konsistenti twassal għal delays li mhumiex ġustifikati, kienet twassal għal lil passiġġier l-individwu li sejjer vakanza ma jesperjenzax il-pjaċir tas-safra. U id-domanda ħafna drabi kienet tkun għal xiex. Jien id-domanda li kont nagħmel lili nnifsi meta inti għandek ftehim kollettiv li jagħti tant inċentivi tajbin lill-piloti, u iva huwa jekk wieħed iħares lejn il-ftehim kollettiv tara inċentivi, mhux inċentivi, kundizzjonijiet tax-xogħol illi iħabtuha mal-aqwa airlines tad-dinja. Jekk kważi l-kelma jħabtuha ma tantx hija l-aqwa kelma li nista' nuża. L-aqwa kelma jisbqu huma aqwa. Soqgħod insemmi salarju mal-linji tal-ajru oħrajn. Soqgħod insemmi salarju ta' 150,000 euro fis-sena dak qegħdin jaħdmu għalih, intitolati għalih u nimxu l-qudiem. Iva, ma hemm numru ta' inċentivi oħrajn jew numru ta' kundizzjonijiet li inti tmur għax-xogħol bix-xufier. Issa forsi f'ċirkostanzi oħrajn wieħed kien jittollera dik il-kundizzjoni. Jekk li tgħid li ġustifikata ngħidlek illi le. Qed ngħixu f'gżira ċkejkna blata nsejħilha jiena blata li għamlet suċċessi tajjeb li ngħidu għamlet suċċessi li huma lejra ta' kull pajjiż. Ieħor imma li inti tinsisti li tmur għax-xogħol b'xufier u bix-chauffeur driven car. Ejja ngħidu mhijiex il-mod kif jien inħares lejn kif għandha tkun airline produttiva u li trid tikkompeti f'settur li huwa cutthroat, il ma ninsewx li aħna qed nikkompetu ma' airlines oħrajn li huma low cost li għandhom mudell tax-xogħol li jaffaxxinak. Aħna meta tara il-modell tal-mod kif naħdmu, diffiċli diġà biex tkun kompetittiv magħhom. Meta inti mbagħad se jkollok union ta' piloti illi tara kif tagħmel illi flok tinċentiva l-operat tajjeb tal-airline ma' kull farka tara kif tigranfaw tagħmel azzjoni industrijali, teddida ta' azzjoni industrijali. Ma ninsix il-weekends li konna ninħlew flop ngħidlu jiena lob ta' taf li ġej trabil, taf li u nipprova tanalizza x'in il-kwistjoni. U tgħid ma possibbli se nħarbtu flight 2-3 nagħmlu delays fuq ħmerija. Dal-mod kif dan huwa il-kuntest. U l-kuntest ma tista' qatt tinsieħ. Għaliex kieku aħna qed nitkellmu kuntest li ta' COVID tgħid dan hija xi ħaġa temporanja li mhux se terġa' tiġri, jew tittama li ma terġax tiġri. Din hija xi ħaġa rikurrenti tul is-snin. Mela dan kien il-mument. U iva, il-COVID waslet għal sitwazzjoni fejn aħna l-inkam tal-airline huwa zero illum, jew kważi zero. L-ispejjeż qegħdin hemmhekk mela. Iva, kellek sitwazzjoni fejn kulħadd trid jadatta għal din ir-realtà ġdida, imma sfortunatament kellek sitwazzjoni fejn isu maħniex qed ngħixu r-realtà. Realtà ta' ajruport magħluq, airline li prattikament mhijiex qed topera, dħul minn imkien, spejjeż kbar u jkollok dil-union li tibqa' tinsisti fuq dawk id-drittijiet. Jien nagħmel appell għadu mhuwiex tard wisq. Però se nkun ċar fil-pożizzjoni, dan mhuwiex gvern li se jagħmel backtracking. Id-deċiżjoni ttieħdet
ir-redundancies li ġew dikjarati u mhumiex se jitraġġaw lura sakemm ma jista' jkun hemm ċaqliqa min-naħa tal-Alpa. Il-ballun qiegħed f'saqaj l-Alpa issa, il-ballun m'għadux aktar fin-naħa tal-Ermolta, l-Ermolta għamlet il-pożizzjonijiet tagħha, fil-fema tiegħi kienu mill-aktar raġonevoli u kienu intiżi biex jaslu għal ftehim kif wasalna mal-unions l-oħrajn, wasalna x'kien hemm ir-rieda tajba miż-żewġ naħat. Il-gvern issa ħadd deċiżjoni tiegħu u mhux se jkun hemm backtracking minnha. Issa huwa min-naħa tal-Alpa li tittamel iċ-ċaqliqiet tagħha biex jekk trid li nerġgħu npoġġu madwar il-mejda, toħroġ bi proposti li jagħmlu sens, bi proposti li fl-aħħar mill-aħħar target irid ikun airline kompetittiva, airline li tista' tħabbata ma' airlines oħrajn li fl-aħħar mill-aħħar iżda li tissalvagwardja il-futur tal-Ermolta u l-futur tal-impjieg tal-ħaddiema kollha li għandha l-Ermolta. Ma nistgħux ninsew aħna l-cabin crew, l-inġiniera, il-ħaddiema l-oħrajn kollha b'mod ġenerali li jaħdmu fl-Ermolta. Ma tistax tara setturi, il-kumpanija tittara b'mod holistiku u d-deċiżjonijiet li jittieħdu minn union waħda iridu jaraw li jissalvagwardjaw l-għajxin tal-kumpanija kollha, tal-impjegati tal-kumpanija kollha. Prim Ministru, fl-aħħar net, din il-ġimgħa parti li nhar il-ġimgħa kien hemm anke rilaxx ta' kważi l-kumplament ta' restrizzjonijiet u inti tkellim fuq is-sentiment tal-poplu. Inti bħala anke mexxej Laburista tlajt blajta biex il-programm tal-manifest elettorali, il-programm elettorali jibqa' jitwetta dan huwa l-programm ta' ħidma tal-Gvern. Din il-ġimgħa Gvern Laburista ieħor għalaq 3 snin. Rekord impressjonanti ngħid jiena, 76% tal-weddiet elettorali jew twettqu jew saret ħidma sew fuqhom. U interessanti wkoll li kemm ilek inti Prim Ministru fl-ewwel ftit xhur kien hemm titjib anke ta' 8% fit-twettiq tal-weddiet elettorali. Ġifieri inti għandek anke Ministru apposta biex jara li jkunu qed jitwettqu l-weddiet mhux inwiedu biss. Kif tħares il quddiem biex dan il-manifest jitwettaq kollu issa? Sodisfat ħafna Edward bil-progress. Fadlinna, fadal 24% oħra xi twettqu ta' dak il-programm, dak il-manifest huwa l-kuntratt tagħna bħala gvern mal-poplu. U biex jitwettaq dak il-kuntratt irid jitwettaq fi sħiħ, mhux parzjalment, mhux biċċa minnu, u lek dejjem nitkellem illi aħna għandna mandat sal-2022 u qabel jiġi implementat dak il-manifest elettorali kollu ma mmorrux għall-elezzjoni. It-target tiegħi huwa li dak il-manifest elettorali jitwettaq kollu inkella aħna infakkarx sitwazzjoni konna mdorrijin biha qabel l-2013 fejn manifest elettorali kien litteralment biċċa karta. Hekk konna mal-min mill-Partit Nazzjonalista dak u ikteb u mbagħad naraw. U kotara pereżempju l-kwistjoni ta' tnaqqis fir-rati tat-taxxa kont issiba riflessa f'kull manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U mbagħad tarġa' tara f'5 snin ta' wara aħna dak li wedu differenza bażika, dak li wedu iwettquh. Inkella tkun qiegħed tgħaddi lin-nies biżmien u m'iniex beħsibni ngħaddi lin-nies biżmien. Hemm dawk il-wedjiet ikompli meta titkellem fuq 76% anke fiċ-ċirkostanzi li kellna. Ġifieri aħna ftakar kellna sitwazzjoni ta' jiena nagħmel ftit analiżi minn Jannar sal-lum x'għaddejna minnu u qabel Jannar ukoll. Kellek sitwazzjoni ta' pandemija li ġabet lid-dinja rkub tiegħha. Aħna bqajna b'saħħitna u sodi. Qabilha pajjiżna kellu realtà oħra. F'Novembru li għadda kulħadd jaf x'kienet ir-realtà. Kfej kellek sitwazzjoni politika illi ma bdiċ tħalli lill-pajjiż jimxi kif xtaqna, ma bdiċ tħalli lill-gvern jigverna kif xtaqna. U għalhekk l-impenn f'Jannar li tħalt għalih mill-ewwel kien li ndaħlu n-normalità. Interessanti li x'ġara f'Jannar u xi xtaqt f'Jannar u x'nixtieq illum u se nagħmlu llum huma l-istess ħaġa, in-normalità. F'Jannar dik in-normalità ġibnija fi ftit ġranet, kulħadd qalilna għandkom ġimgħat, għandkom xhur u possibilment ma tirkupraw qatt. U rejna l-kulħadd illi kien żbaljat għax in-normalità f'dan il-pajjiż u l-istabbilità politika ġibnija fi ġranet b'deċiżjonijiet kliniċi preċiżi fi ġranet ġejna lura. U llum dik l-istess ambizzjoni li kelli f'Jannar li għadda hija biex in-negozji tagħna nġibuhom u l-pajjiż inġibuh f'sitwazzjoni ta' normalità sħiħa fi ġranet. U rajna f'dawn l-aħħar ġranet rajt illum u se naraw fil-ġranet li ġejjin fejn kulħadd qalilna l-ekonomija ta' pajjiżna għandha snin biex tirkupra. Ejja ma nkunux, ejja dejjem inkunu t-targets tagħna nagħmluhom il fuq u xejn huwa impossibbli. Meta inti tgħid jiena rrid nilħaq hemmhekk u rrid nilħaq hemmhekk fi żmien qasir, jekk taħdem u jekk tkun ambizzjuż biżżejjed tilħaq it-targets tiegħek u tilħaqhom fi żmien qasir. U dan huwa l-messaġġ li jien nixtieq nagħti lill-poplu tagħna, lin-negozji tagħna, għaddejna minn żmien diffiċli, ejja nħarsu l-qudiem u nħarsu l-qudiem b'sens ta' ottimiżmu
L-nies ħaġa nista' ngħidilhom, hemm gvern li huwa affukat, gvern li huwa determinat, gvern li għandu viżjoni u direzzjoni ċara. Se nkunu dak li jorejna l-istess viżjoni u direzzjoni li jorejna fl-aħħar ġimgħat minn Jannar sa issa u anke fis-snin ta' qabel bħala gvern. Dejjem kellna viżjoni li kienet iffukata. Se nkomplu nurwa fix-xhur li ġejjin għaliex għandna l-poplu warajna. U dejjem nibqgħu gvern li jibqa' viċin in-nies, li jisma' mingħand in-nies, li nikkorreġu fejn hemm bżonn. Dik hija xi ħaġa li tibqa' importanti u kruċjali li tisma' mingħand in-nies fejn in-nies juruk li hemm bżonn bidliet, tagħmel dawk il-bidliet fuq kollox li tmexxi u tmexxi b'responsabbiltà għaliex tkun tħobb lil pajjiżek, tkun tħobb lin-nies, tħobb lil Maltin, tħobb lil Lawċin, tħobb lil dawk kollha li qegħdin jaħdmu f'pajjiżna u li qed tant jagħtu kontribut u wieħed iħares il-qudiem u nimxu sodisfatt u nħares il-qudiem b'entużjażmu kbir. Prim Ministru, jiena nirringrazzjak ħafna, stennija l-għada wkoll biex ngħidu hekk u nirringrazzjak tal-ħidma anke id-deċiżjonijiet li diffiċli anke taħseb li tkun fiż-żarbun ta' Prim Ministru, ġifieri deċiżjonijiet importanti. Il-kumplament tal-ġurnata tajba eżist telespettaturi komplu segwu dal-istazzjoni.